Gburi li kont il-co-pilota ta' Joseph Muscat biex ksibt esperjenza li hija kruċjali għal kontinwità u biex nibda naħdem b'saħħa mill-ewwel jum. Għal dan il-kandidata tmexxija tal-Partit Laburista Chris Fearn li spjega kif il-ħidma li saret fis-settur tas-saħħa se jsawwara fil-Partit Laburista u fil-Gvern. Qal li se jaħdem biex iżomm laqda fil-partit li fih ilu jimmilita għal 40 sena u fakkar li bħala Prim Ministru irid iwettaq il-ħolma li l-faqar ikun eradikat minn pajjiżna. B'ton skiet u determinat wera r-rieda tiegħu li jkompli jaħdem mal-kollegi, inkluż Robert Abela, biex jassigura l-aħjar għal pajjiżna. Il-membri kollha tal-Kabinett u l-membri tal-Grupp Parlamentari kollha esprimew illi jekk il-membri tal-partit tuni fiduċja li nkun Prim Ministru, kollha lesti li jaħdmu miegħi. Jiġifieri din hija xi ħaġa li lilna timlina b'kuraġġ u eżatt l-oppost dak li ġara fil-Partit Nazzjonalista. Illum il-Partit Nazzjonalista għandu l-Lejder Indilija li huwa il-kap u għax għandu l-appoġġ tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista, imma m'għandux l-appoġġ tal-membri parlamentari kollha. U fil-Parlament narawhom daw nofshom jqogħdu naħa, nofshom ta' Simon Busuttil, nofshom mhix sitwazzjoni tabiħa. Aħna maħniex se jkollna dik is-sitwazzjoni. Meta tkellem dwar suġġetti vari, Chris Fearn qal li bih mexxej se jara li jinħolqu aktar spazji ħodor u ambjent aħjar biex il-familji jkollhom fejn qattaw ħin ta' kwalità. Temm jgħid li l-elezzjoni ġenerali se tiġi fi żmienha u mhux qabel u se jagħmel minn kollox biex din u oħrajn jintrebħu wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.